Għal din ir-rokna, it-tim tagħna qasam il-fliegu sabiex jitkellem mal-kittib u poeta Charles Bezzina. X'temi jitratta fil-poeżiji tiegħu, xi stili jħaddem u xi pjanijiet għandu għal-ġejjieni. Jiena twelidt fl-ewwel ta' Diċembru 1961, ta' 15-il sena bdejt nikteb il-poeżija. Rajt l-ewwel poeżija tiegħi fil-Knisja ta' Savina, sibt għajnuna matul is-snin kbira minn Giuseppe Cardona u Oliver Frigieri, għenuni wkoll Joe Camilleri u George Borch u kittieb oħrajn bħal Alfred Massa u kittieb oħrajn. Żviluppajt il-poeżija tiegħi jgħidu żmien iżgħajjar il-bajtar u iktar ma jgħaddi żmien iktar inħoss li maturajt fil-poeżija. Il-poeżija dejjem ħassejta qatt ma ktibt meta l-poeżija ma ħassejtix, għax il-poeżija hija xi ħaġa li mhux inti jiġi xi ħadd fuqek jgħidlek isma' iktib li poeżija, mhux pizza li tordna għand tal-ħanut, imma hija xi ħaġa li inti tħoss minn qalbek. It-tema l-iktar komuni fil-poeżija tiegħi hija dik tal-baħar, il-baħar gotiku, il-baħar selvaġġ, il-baħar qawwi, il-baħar goff, il-baħar sfranat. Imbagħad għandek il-baħar Karm, il-baħar Bnazzi, il-baħar Ħosbien, il-baħar Siket, il-baħar Kipi, il-burdati tal-ħajja mal-mewġiet li fil-poeżija nħaddimhom bħala metafora, għax il-poeżija hija l-metafora, il-poeżija hija iżbuħija, noqgħod attent ħafna għall-għażla tal-kelma u kull meta nikteb poeżija ma jfissirx li dik hija poeżija lesta għalkemm forsi m'għandux niktibha, imma rrid noqgħod narbilha u nagħżilha għax Borma Ministra jgħidu trid isħin biex issir u l-istess il-poeżija. Il-poeżija tiegħi għandha il-libsa tagħha hija tradizzjonali. Dejjem hekk kont bqajt, niftakar meta kien għallimieli l-metrika, u importanti li titgħallem il-metrika u l-prosodija sewwa, ħalli mbagħad tisperimenta lilin. Giuseppe Cardona kien qalli jekk trid tista' tisperimenta lilin. Imma jien dejjem bqajt marbut mal-versi tradizzjonali biss b'sustanta ġdida. Għax jiena rrid iwassal xi ħaġa moderna, mhux xi ħaġa li diġà ntqalet, imma importanti li taqra l-qadim biex tkun taf il-ġdid. U fl-aħħar nett ngħid li l-poeżija tiegħi hija bħal dak fl-ixkun li għandek minn barra fl-ixkun qadim, però l-inbit ta' ġufeħ huwa ġdid. Jien nikteb diversi ħafna poeżiji, imma mbagħad issir għażla. Issir għażla rigoruża ħafna li minn pereżempju fenna fjena minn 100 poeżija nagħżel 20, 25 l-iktar, ġifieri jiena selettiv ħafna, noqgħod attent biex jiena noffri l-krema tal-krema. Biex noħroġ is-sabiħ biss. Mhux dak li huwa mhux ħażin, imma it-tajjeb u t-tajjeb ħafna. Ma l-aħħar mewġiet. Mewġiet tal-aħħar. Ġejjin bla qiegħda lejja. Fil-bajja jħallu swaba, ibaħbħu lir-riġlejja. Mar-ritmu iċ-ċafċifa, tikser kull darba skiet. Riħa tagħmluha walka. Ifuħu b'tifkiriet. U jekk iż-żiffa toqgħod imutu sal-mewġiet, ma swaba jibqgħu jidhru stampati fir-ramliet. Mewġiet mill-bogħod tal-aħħar, b'tant stejjer twal ġejjin, nismagħhom sa niktibhom fl-album qadim tas snin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.